Il-numru ta' pazjenti pozittivi għal COVID-19 kiber ferm fl-isptar Mater Dei. Bl-infermira u t-tobba qed jamlu da' kollu li biex il-laħ din id-domanda ta' ndgbira. U dan għadu muxejn, hekk fi x-xitwa għazbissa bissada bdiet, bin numru ta' l-kazijiet pozittivi mistennija jizdidu ferm. Hekk int għal fist għarija maħruġa mill-MUMN fejn situazzjoni ta' l-COVID-19 f-pajizna ġiddeskritta li madiex taħt kontroll. Tant li 50 l la' ta' persuni li kellom zon il-kura fl-isparijiet zdidu iktar mid-dopju. Fl-ITU bis, jem 15 il pazjient tal-Covid, disa iktar mill ġima l oħra Fid-dawt din is situazzjoni xejn sabiħa, l-MUMN għalet li memx bizdiet infarmira jak il pazjenti ikomplu jizdiedu. l ju emmen għalet li l-Ministru tas-saħħa saxha Chris Fern sejkunet iżid bis 5 infarmira fil-ġarant li ġejjin. Fil-wat laħalu l-dammu x-moment għal-teatrini għal situazzjoni ta' ħajja jew mewt għalkemm għadna rajna biss The tip of the iceberg.